Spettaklu pirotekniku se jkun qed jittella wkoll fil-lokalità tal-Qrendi. Spettaklu ta' nar sinkronizzat mal-mużika, ħarqa tradizzjonali kif ukoll spettaklu ta' nar tal-art. Żorna l-li minn fejn se jinħaraq in-nar propja waqt il-maltemp li ħakem il-Gżejjer Maltin fl-aħħar jiem. Ma' Mario Zerafa tkellimna kif dan it-temp xejn normali għall-ġimgħa ta' Santa Marija affettwa l-għaqda waqt ħidmieta. Qed tkun qiegħed tarma fil-fdaqqa waħda jkollok tagħti l-affarijiet, tagħbi l-affarijiet fil-vannijiet u tistenna sakemm tieqa fix-xita. Mbagħad toħroġ ix-xemx bħal dawn ftit minuti u terġa' tkompli taħdem. L-ispettaklu pirotekniku fil-Qrendi jibda l-ħabta tad-9:09 ta' filgħaxija bil-kant tal-Ave Marija fejn imbagħad se jkun hemm il-ħarqa ta' nar sinkronizzata mal-mużika fejn hemm aktar minn 30 minuta ta' nar sinkronizzat mal-mużika, hemm in-nar tradizzjonali b'murtali tal-bera u tal-kulur kif ukoll spettaklu ta' nar tal-art li din is-sena din is-soċjetà rebħet il-kompetizzjoni nazzjonali. Illi din is-sena wkoll irbaħna l-Festival tal-Furjana u dawk l-istess irdiden li jirbaħna bihom il-Furjana ħarġew narmawhom jekk it-temp dejjem jippermetti. Hemm il-programm mhux xewqa minn naħa tad-dilettanti tan-nar tagħna. Minn barra dawn l-ispettakli l-qofol jintlaħaq is-sibt fil-Festa tal-Assunta fejn f'7 lokalitajiet tkun iċċelebrata l-festa ta' tluħ is-sema tal-Madonna.